Il-pjaga tas-solitudni tolqot ħafna aktar nies milli wieħed jista' jaħseb fil-fatt sondaġġ li sar minn tim ta' riċerkaturi fi studju msejjaħ The Loneliness Study 2025 juri li anke jekk huma ftit inqas minn 5% li qalu li jħossuhom waħedhom ħafna, 46.3% wieġbu li jħossuhom xi ftit jew wisq waħedhom. Dan ifisser li l-istudju it-tielet wieħed tax-xorta tiegħu jindika li 51% tal-Maltin u Lawċin huma milqutin mis-solitudni. Il-professur Andrew Azzopardi li huwa wkoll koordinatur ta' din ir-riċerka qal li dan jgħod tal-madwar 200,000 persuna. Għal ħaġa is-solitudni hija esperjenza personali ħafna. Jiġifieri dak li huwa ftit għalija jista' jkun ħafna li kien nibdew minn hemmhekk, jiġifieri inti biex tikkwantifika huwa diffiċli ħafna. Inti tikkwantifika dak li inti jidhirlek li qed tħoss, number one. Number two, il-periklu meta inti qed tħoss dan il-feeling ta' solitudni, il-periklu l-impatt intern tiegħu huwa enormi. Huwa qal li l-livelli ta' solitudni issa huma l-istess bħal dawk tal-2019 u allura qal li ma sarx progress anke jekk innota li n-numri nnaqsu meta mqabbel ma' żmien tal-pandemija. L-istess studju juri li l-akbar persentaġġ ta' persuni li ma jarawx li għandhom problema ta' solitudni huma dawk bejn il-35 u l-54 sena, filwaqt li bi kważi 6% l-aktar li jħossuhom waħedhom huma dawk bejn 20 u 34 sena u magħhom l-anzjani. Minkejja dan l-istess studju juri li dawk ta' bejn il-11 u l-20 sena huma l-aktar li jħossuhom emozjonalment waħedhom. Hawnhekk 19% biss jgħidu li mhumiex waħedhom emozjonalment filwaqt li 38% indikaw livelli ogħla ta' solitudni ta' dan it-tip. Mistoqsi kif jispjega dan fl-ambitu ta' midja soċjali b'saħħitha fejn persuna tista' tikkomunika faċilment, il-professur Azzopardi wieġeb hekk. Ġifieri aħna għandna problema, ġifieri inti tista' tkun qiegħed tikkomunika, ġifieri in terms of exercise, l-eżerċizzju tal-inċempel li nitkellem li nibgħat niċċettja u dan kollu, mhux qed ngħid li mhux qiegħed hemm, qed jintuża, b'fatt qed jintuża, imma mhuwiex qiegħed isolvi l-issues ta' solitudni u anzi jien naħseb li qiegħed jamplifikhom f'ċerta ċirkostanzi. Is-solitudni soċjali min-naħa l-oħra tinħass l-inqas fost iż-żgħażagħ u l-aktar fost l-anzjani, turi din ir-riċerka iffinanzjata mill-Fondazzjoni Alf Mizzi.